Għal ħafna nies il-kelma sptar awtomatikament iġib assoċjazzjoni diretta ma' xeni ta' tobba u infermiera jieħdu ħsieb il-pazjenti. Iżda l-mara li tkellmet ma' dan l-istazzjon, l-esperjenza tagħha fl-isptar Mater Dei fl-aħħar jiem kienet ferm il-bogħod minn dan ix-xenarju tradizzjonali. Il-persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjon spjegat li s-sibt hija daħlet l-isptar għal operazzjoni urġenti. Spjegat li l-għada tal-operazzjoni iġifieri l-ħadd hija qamet buġieħ qawwi f'sidierha. Kien għalhekk li hija talbet l-assistenza ta' tabib. Iżda minflok l-għajnuna medika li wieħed jistenna f'sitwazzjoni hekk, il-mara baqgħet ma ġiet invistata mill-ebda tabib, saħansitra anke salada it-tnejn. Il-ħadd qomt għajmuni mis-sodda speċi u minħasel qasflaħt, bejt nitlob għat-tabib għax kont muġwa ħafna sidri, ma ġiex l-ebda tabib il-ħadd kollu u s-sopportejt għaxat il-ħadd għalkemm kont ġo sptar, isem. Umbat sabaħ it-tnejn u pretendejt li għall-inqas ħana jitfaċċa xi tabib. Saru 3 ta' wara l-ofsinhar, però t-tabib kien għadu ma ġiex laqqas. Sa 2. Hija spjegat li din id-tip ta' traskuraġni qiegħda sseħħ ukoll ma' pazjenti oħra. Verem traskuraġni kbira ħafna, mhix miegħi biss ovvja, għax nirringrazzja l-Alla li ġo dik il-kamra ma kienx hemm xi ommi, pereżempju, għax kien hemm waħda xi ħavera bdew jittrattawha vera ħażin, biżejjed ngħidlek li biex ma jqogħdux jgħinu u toqgħod tagħmel il-bżonnijiet tagħha tagħha ġo xiex tagħmel, ġo kamra terba u ġo lej sħiħ ma ġewx inatfuh darba, kont qiegħda niddubita kiex dal-isptar jew ġiex kamra ta' xi dranaġġ ma nafx. Kellha wkoll messaġġ ċar għall-Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi. L-ewwel ħaġa naħseb li xejn on him, mhux xejn on you kif badejt il-bieraħ waħda. U staqt niġbidlu ftit l-attenzjoni li naħseb għandu daqsxejn iktar fuq xi jħossib ukoll. Naħseb jiena. Naħseb li qed jaħli wisq enerġija fuq affarijiet oħra, naħseb hemm affarijiet iktar neċessarji x'jagħti każ.